Tilef ħajtu waqt btala fil-Kroazja, attak ta' qalb li wassal għal-katina ta' support biex inġib lura Malta. Il-ħamis fil-ħodu fil-Knisja ta' Sacro Cuor ta' Slima inatat l-aħħar tislima lil-Martin Attart, il-fotografu ta' Dipartiment tal-Informazzjoni li miet ġimgħtejn qabel. Mewda li ħasdet lil-bosta, inkluż lil-uliedu li talbu lajnuna tan-nies biex inġabru 4,000 euro bilan li kopru l-ispejjeż biex inġib lura Malta. Għajnuna li daħlet anke mill-Malta Community Chest Fund u l-Gvern Malti, kif ukoll mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta biex uliedu jiġu lura Malta mill-Ingilterra. Għal-funeral ta' Martin inġabru l-qraba, ħbieb u kollegi, fejn anke ġew esposti uħud mix-xogħlijiet tiegħu. Le sinjuru m'inhiex nitolbok l-adeb u lanqas flus. Kull marrit hija l-fidi o sinjur. Kliem l-istess attard f'diska li ndaqqet fil-Knisja stess. L-istorja ta' Martin fostna tispiċċawn, imma jibqa' nfakkar bozza minn dawk li kienu jafuh. Jiġdu dan uħut mill-kollegi tiegħu li ddeskrivew bħala ħabib. Aħna kien nsifru flimkien, nuflu Roger sawa, u tal-affor tiegħu dejjem neħtku flimkien. Kien persuna oniku, qalbu tad-deb, ma sa ninsewh qatt żgur. Artist kien fenomenu, jiktiblek id-diski, jiġbidlek ritratti tal-ġen, kien persuna unika. Qattajn ħafna sejjat flimkien, tista' jitħaqna flimkien, ġew momenti fejn kbejna flimkien ukoll, kellu ħafna talenti. Żgur li mhux ħa ninsieħ.